Malti għall-Kultura u l-Arti, blajnuna tal-Midlesea, membru tal-Mapfre Group. Radio Malta jippreżenta Nitfa' Kultura flimkien ma' Fredrik Zammit. Nil-qasamija kollha ta' Radio Malta għal edizzjoni oħra tal-programm Nitfa' Kultura. Fl-edizzjoni tal-lum ħankunu qed niltaqgħu ma' Kit Azzopardi, ħankunu qed nitkellmu aktar dwar dak li qed iħejju laqda tal-Malti Università b'relazzjoni ma' żewġ affarijiet differenti. Kit, kif aħna? L-għonet grazzi tal-li ċatajtuni fil-program. Dejjem pjaċir tiraj li tiġu għawek, jew inti jew li jen, jew insomma dejjem nipprovaw nagħtu l-ispazju li jkun hemm bżonn. Ħa nitkellmu fuq taħżiż. Sewa. X'inhi? Mela, taħżiż huwa programm ta' kitba kreattiva. Huwa programm tal-Aġenzija Żgħażagħ ikkoordinat mill-Għaqda tal-Malti u l-Fondazzjoni Hawl. Din hija t-tielet edizzjoni tiegħu. Essenzjalment huwa miftuħ għal żgħażagħ bej 18 u 30 sena. U fih dawk li japplikaw u jiġu aċċettati ikollhom 3 seminars residenzjali, jiġifieri live-ins, sewwa, imqasma matul is-sena. U fihom ikollhom eżerċizzji fil-kitba kreattiva sabiex jorqmu jirfinaw il-kitba tagħhom. Ikunu sessjoni timmexxija minn persuni li huma mitħla fil-qasam tal-kitba kreattiva, imbagħad fl-aħħar tal-programm ikun hemm pubblikazzjoni. Issa għal-finiet ta' taħżiż, kemm jista' jkun nippruvaw ma naħsbux f'pubblikazzjoni bil-mod konvenzjonali, ħanajtek bil-mod tradizzjonali. Infatti fl-ewwel edizzjoni kellna ktejjeb sewwa u kien taħlita bej kitbiet li produċew il-parteċipanti u biċċiet artistiċi, sewwa fotografija u tpinġijiet. Fit-tieni edizzjoni kellna dawk li ngħidulhom poetry videos, ġifieri filmati bil-poeżiji, kif ukoll pubblikazzjoni f'forma ta' gazzetta. Sewwa, allura il-parteċipanti qed jidraw anke forom differenti, forom iktar innovattivi tal-pubblikazzjoni, forom illi barra Malta ma pjuttost stabiliti, ma hawn Malta isna magħluqin wisq mal-ktieb, mal-forma konvenzjonali. Ġifieri wara dawn it-tlet seminars residenzjali ikun hemm xi għamla ta' pubblikazzjoni. Interessanti da, ġifieri dak li jkun qed jagħmel xi ħaġa qed jara x-xogħol tiegħu żviluppat iktar. Anki għall-parteċipanti stess hemm sens ta' empowerment. Infatti dan huwa parti minn programm USA tal-Aġenzija Żgħażagħ li jfittex huwa programm ta' empowerment taż-żgħażagħ. U żgħażagħ meta jaraw xogħol tagħhom ippubblikat ma jistgħux ma jħossuhomx iktar immotivati biex ikomplu f'dik it-triq u biex jesploraw ukoll oqsma oħra kreattivi. Daw l-opportunitajiet qed ngħidu minn żmien għal ieħor il-fatt li qed tajt live-ins jagħmlu hekk. U x'ikun qed jiġri matul il-ġurnata bħala ħin mbagħad għax ovvjament irid jittella x-xogħol u x'hekk. Ekku. Mela biex nagħti daqsxejn idea ta' dati tentattivi għal tielet edizzjoni, il-live-ins huma mirati għal l-ewwel weekend ta' Marzu, ġifieri 6-7-8 ta' Marzu, l-ewwel weekend ta' Mejju u l-ewwel weekend ta' Lulju. U fihom normalment niltaqgħu l-ġimgħa wara nofsinhar u mbagħad tibqa' għaddej sal-ħadd wara nofsinhar. Ikun hemm eżerċizzji ta' kitba kreattiva, ġieli ikun hemm ukoll intervisti ma' artisti minn oqsma oħra, pereżempju mill-oqsma tal-films jew mill-oqsma tal-fotografija biex il-parteċipanti jkunu jistgħu jieħdu spunti anki minn oqsma oħra differenti, allura jidħol daqsxejn lok ta' interdisciplinarjetà. Ikun hemm momenti ovvjament fejn dak li jkun jieqaf u jikteb. Ikun hemm momenti oħra fejn ġieli imorru mixja. Normalment daw isiru ħaddingli jew marsa xlok fid-djar tal-Aġenzija Żgħażagħ li huma żewġ postijiet huma postijiet fejn huma viċin in-natura u minn fejn tista' tieħu ħafna spunti għall-kitba. Ekku, tkun rilassat kultant biex tikteb ukoll. Darba minnhom pereżempju wieħed mill-eżerċizzji li kellhom il-parteċipanti kellhom qumu kmieni ħafna filgħodu u fis-sitta jkunu il-monti tar-Rabat. U minn dak li jisimgħu mill-ispunti, mill-osservazzjonijiet anki id-differenzi fi żmien ta' sija tad-dawl kif jinbidel, kif it-triq tiġi popolata, jisiltu idea għall-kitbiet tagħhom. Daw kitbiet individwali rridu jagħmlu hekk. Kitbiet individwali ma ikun hemm sezzjoni speċjalment lejn l-aħħar
tal-programm fejn ikun hemm kitba kollaborattiva fejn parteċipanti jaħdmu flimkien. Meta ngħidu tfajtuhom fuq il-monti, hemmhekk kitba kollettiva kienet jew kitba individwali? F'dak l-istadju, nipprova niftakar nimmaġina tal-aħħar edizzjoni, kien kitba individwali. Individwali. Jien naħseb meta ikollok anke ħafna nies kulħadd bil-perspettiva kif qed jara l-affarijiet, jiġifieri daw żgur għalhekk qed ngħidlek dal-ispunt jiġifieri mhux kulħadd qabad kiteb l-istess ħaġa żgur għax da mill-mod kif joqtuk l-affarijiet. Infatti naħseb waħda mill-affarijiet sbieħ ta' dan il-programm huwa li l-parteċipanti s'issa dejjem ġew minn oqsma differenti, minn postijiet differenti minn Malta, minn Għawdex, minn ġej mill-istatistika, minn cybercrime, minn mill-mużika, kena perit, għed gradwat pala perit. Allura, kullħat jagħti l-input, kullħat jagħti it-toma l-flavor tiegħu ħanajtek. U tiskanta kif varjaw, l-idejat u l-mod kif qegħdin fl-istess post u nħarsu lejn l-affarijiet minn lenti differenti. Taw kollha li huma interessati, xi jridu jagħmlu. Jistgħu jikkuntattjaw jibgħatu ittra elettronika lil info.youthmalta@gov.mt jew kella lil aqda-tal-malti@gmail.com. Sewwa. Aqda tal-Malti kelma waħda il-ħema taqta' l-ixrasa m'hemmx sink u kollha bitrizar. Aqda tal-malti@gmail.com. U jistaqsu għall-applikazzjoni jew għad-dettalji. Maħna minna ħatana nippruvaw nwieġbu kemm jista' jkun malajr. Jistgħu jsibu wkoll l-event, l-attività fuq Facebook u dik fiha d-dettalji kollha. Essenzjalment tal-applikazzjoni qed nitolbu li jkun hemm miktub x'interessi oħra għandhom daw li jixtiequ jkunu parteċipanti minn barra l-kitba, ittra ta' introduzzjoni u motivazzjoni, CV f'forma ta' storja qasira ta' 150 kelma, fotokopja tal-ID card u poezija jew storja qasira li kitbu riċentament biex aħna nkunu nafu minn qabel xi kwalità ta' kitbiet għandhom u fejn nistgħu ngħinuhom iktar. U terġa' tfakkar l-etajiet? Bej 18 u 30 sena. Bej 18 u 30 sena. Ġuvni ta' 18 u tfella ta' 18 għal xi ħadd ta' 30 sena ikun hemm qabża wkoll, Iva, però mill-esperjenza s'issa kellna żewġ edizzjonijiet u ma kienx hemm problemi. U minnaħa tagħna bħala koordinaturi dejjem infittxu li naddattaw għall-etajiet. U barra din għandkom ktar attivitajiet, aktar affarijiet ġejjin fl-żmien li ġej. Taħżis huwa xi ħaġa pjuttost riċenti għad fit-tielet edizzjoni tiegħu. Però u taħżis biex. Mill-ewwel edizzjoni issa kif qed nersu, kif kienet il-qabża mill-ewwel sena t-tieni sena, l-interess kif kien? Naħseb dejjem kellna parteċipanti li huma interessanti fihom infushom ġejjin minn oqsma differenti ħafna. Li rridu jaħdmu ħafna, kien hemm kitbiet li jippromettu infatti kien hemm kittiba minnhom li eventwalment jippubblikaw jew issottomettew għal kompetizzjonijiet jew opportunitajiet oħra. Naħseb kien hemm pjuttost żvilupp anke fil-mod ta' kif kien infassal tin wieħed, naħseb kien hemm qabża qabel ma l-ewwel wieħed. Issa nittamaw li t-tielet wieħed. Hekk huwa. Kont qed ngħidlek, taħżis huwa programm tal-Aġenzija Żgħażagħ l-ewwel nett, jiġifieri l-għada ma qed tikkoordina flimkien mal-Fondazzjoni Hawl. L-attività l-oħra li semmejna hija ssejħa Leħen il-Malti. Sa Leħen il-Malti għandu storja ħafna twal minn taħżis. Huwa hija rivista tal-għaqda u ilha tiġi pubblikata mill-1931, ġifieri fuq minn 80 sena. U minn Novembru li għadda ġajna ftaħna sejħa l-edizzjoni li jmiss. Sewwa, qed naċċettaw poeżiji li importanti ma jkunux it-twal minn 30 linja, minn 30 vers, qed naċċettaw novelli ta' 1500 kelma jew inqas, kif ukoll studji ta' natura letterarja jew fuq il-lingwistika, sewwa. U dawk li jissottomettu jistgħu jissottomettu sa massimu ta' 3 kitbiet. Importanti li jissottomettu fil-format ta' Word document u jistgħu jagħmlu dan sa 23 ta' Jannar. Meta tngħidu novelli u poeżiji, hemm xi tema partikolari jew miftuħin? Le, kemm jista' jkun ma nagħmlux limitazzjoni fuq it-temi. Infatti anke dak li jkun jara l-edizzjonijiet riċenti ta' ħar sentej jara temi li jvarjaw ħafna. Anki l-awturi stess jvarjaw ħafna, għalkemm hija għaqda studenteska l-għaqda tal-Malti. Hemm min kellu kitba tajba u qatt ma kien l-università u ġie publikat u hemm min huwa professur u ġie publikat.
Ġifieri dak, u xi jkunu l-kriterji mbagħad kif jintaslu l-affarijiet li jmorru, x-xogħlijiet li jkunu pubblikati. Mela, minn barra kriterji li semmejt s'issa ta' tul għal raġuni prattiċi ħafna Ekku, x'inkella nispiċċaw ekku, nippubblikaw ekku. bibja. Irridu nkunu prattiċi wkoll fuq affarijiet oħra. Ġieli kellna fuq minn 130 sottomissjoni li minnhom iridu jintażlu 30. So ovvjament ikun hemm min ikun disappuntat għax xogħol ma daħalx, imma da xejn matematika sempliċi turik illi huwa impossibbli illi tażel ta' kulħadd. Dis-sena din board ta' 8 min nies, uħud studjużi, riċerkaturi, għalliema, kittieba wkoll. U xogħlijiet li jidħlulna ħinqasmu bejn daw 8 min nies u kulħadd jagħti marka għal kull biċċa xogħol. But eventwalment naraw li xogħlijiet ikunu l-aħjar u jiġu preżentati fil-edizzjoni li tiġi l-34 edizzjoni tal-Ħen il-Malti. Dak li jkun jixtieq akkwista kopja tal-Ħen il-Malti x'irid jagħmel imbagħad? Jista' jikkuntattja lilna. Jew inkella mal dawk li attendew xi kors l-università jistgħu jissieħbu mal-għaqda il-miżata ta' €5 fis-sena u jkollhom il-kopja li tingħatalhom b'xejn. Jistgħu jikkuntattjawna fuq l-istess indirizz elettroniku li semmejt iktar kmieni, għaqda tal-Malti l-istess. Lajn ma tagħti l-ixrasa, m'hemmx Kelma waħda. Għaqda tal-Malti @gmail.com. U f'dan il-każ qed naċċettaw sottomissjonijiet sa 23 ta' Jannar. U kull meta joħroġ imbagħad. Mela, aħna qed nippruvaw inżommu darba kull sena. Darba kull sena ġifieri dak li jkun għandu ċans issa biex ovvjament. Tkun pubblikazzjoni pjuttost imdaqsa. Għal min jixtieq aktar informazzjoni tkun il-paġna Facebook u xek. Hemm ħafna affarijiet fejn jistgħu jagħmlu kuntatt magħkom. Hemm paġna għal Ħen il-Malti nnifsu bħala rivista, hemm paġna għal taħżiż bħala programm ta' kitba kreattiv, hemm paġna wkoll tal-għada, l-għada tal-Malti. U dak li jkun jista' jikseb l-informazzjoni kollha, però tul is-sena hemm ħafna attivitajiet u inizjattivi għaddejjin mill-għada tal-Malti kif. Ekku. Fuq għatanna ċans. Issa għal-membri qed nagħmlu speċi ta' get together biex niltaqgħu daqsxejn bejnietna fid-9 ta' Jannar. Dik ħassib fid-9 ta' Jannar il-Coach and Horses. Għal iktar tarif l-istess jista' jkuntattjawna jew bl-indirizz elettroniku jew fuq il-paġna ta' Facebook, il-messaġġi narawhom ukoll hemmhekk. Imbagħad lejn nofs Jannar għandna attività ħankunu qed ngħinu f'serata kunċert prattikament li fih ħajtni dak ktieb ta' lirika ta' Paul Ellul. Paul Ellul kien jallimni lili. Fil-fatt jgħat fuq il-paġna Facebook ukoll qed narawnek fejn staħbejt li ġifieri. X'qed tkun qed tagħmlu eżatt tista' f'din. Għandna nkunu qed ngħinu bħala uxxiera, jiġifieri għaxers. Tagħmlu ta' kollox. Ekku. Id-donazzjoni sejrin għal fakkarni jidilli għal Millennium Chapel. Ekku, għamana xed nfittex il-għu, ma xed ħalt fuq il-pagġna Facebook, pero it-nedija tal-ktib għada s-sibt 17 ta' Jannar fis-7 ta' filgħaxija fit-Teatru Sertem Iżammit Università. Allura dak li jkun għaw sejħawek fuq il-pagġna tal-Laqta tal-Malti li min jixtieq jattendi għandu jibgħat email fuq fejnstaħbejtli@gmail.com u jirċivi l-invit. Tajjeb ngħidu li di qed isir b'kollaborazzjoni minn barra li qed isir b'kollaborazzjoni mal-Għaqda tal-Malti qed isir ukoll kollaborazzjoni mad-Dipartiment tal-Malti. Ekku, kif attinti leħ kollu se jmuru bris il-Millennium Chapel li ġiri f'dejt il-ħares mal-poster l-ewwel. Ħafna inizjattivi, Kit, ħafna inizjattivi. Ngħidu da mhux ix-xogħol tagħkom imma da. Aħna studenti hemm minna li huma għalliema wkoll. Għedin komitat ta' 8 min nies. Taħdmu ħafna ma dak il-punti. Xogħol jinqasam kemm jista' jkun. Grazzi ħafna lil volontiera għax xi kultant imna jkunu huma biex jilħu fejn aħna ma nilħux. U tibqa' dejjem minn żmien għal ieħor. Jiena hawnhekk nixtieq li fil-ġimgħat li ġejjin terġgħu tkunu hawn nitkellmu fuq iktar attivitajiet, aktar affarijiet li tkunu qegħdin nittellaw. Ovvjament l-isbaħ xewqa tagħna kif bdejna s-sena, allura nkom sena sħiħa qudiemkom. Tanti ħorlilek u l-semmija. Ekku. Grazzi ħafna wkoll Kit tal-illum konti qed U bejn ġejna fit-tmiem edizzjoni oħra tal-programm Nitfa' Kultura l-appuntamenti għal magħkom huwa proprju għal fl-istess ħin jiena Fredrik Zammit. Niselmilkom. Smajtu Nitfa' Kultura, ippreżentat minn Fredrik Zammit. Nitfa' Kultura ġie miġjub lilkom mill-Kunsill Malti għall-Kultura u l-Arti, blajnuna tal-Midilsi, membru tal-Mafre Group.